Il-Prim Ministru kif taf qed jiżdiedu b'mod sostanzjali l-każi tal-COVID. Meta l-Gvern ser ikun qed iħabbar il-miżuri u ser ikunu minn barra iż-żieda fil-multi? Kif ħabbart il-biraħ waqt diskors li kellna fil-Parlament, waħda mill-miżuri li qegħdin naraw hija dik taż-żieda fil-multi għal fejn ikun hemm ksur tar-regolamenti li hemm eżistenti, nemmen li din hija importanti sabiex niżguraw li jkun hemm aktar osservanza tar-regolamenti. Malli nirritorna Malta llum se nkomplu bid-diskussjonijiet dwar se jkunu il-miżuri li se nkunu qegħdin inħabbru sabiex niżguraw li s-sitwazzjoni mill-lat mediku tibqa' waħda stabbli u taħt kontroll u nkunu naturalment qegħdin inħabbru dak li niddeċidu dwaru fil-sigħat li ġejjin. Grazzi. Selimlek. Rigward li għadek li semmejt wara miżuri li qegħdin tikkonsidraw affarijiet bħal pereżempju li jkun hemm circuit breaking lockdown jew forsi l-għalot ta' non-essential shops pereżempju jew businesses jew għadhom ħajġu kollha diskussi u miżjudin iktar tard. Id-deċiżjoni konsistenti tal-Gvern minn Marzu tas-sena li għaddiet kienet li ma morrux f'lockdown minkejja il-pressjoni li kellna, minkejja li kellna oppożizzjoni li f'mumenti kienet insistenti immens li morru f'lockdown u fil-momenti li mbagħad fehmet kemm kienet għaqlija d-deċiżjoni tal-Gvern li ma morrux f'lockdown bdiet mill-faċċata tgħid li ma tridx lockdown. Imma mbagħad bdiet tinstiga li morru lockdown b'mod indirett through third parties. Jiena nibqa' nemmen li deċiżjoni għandha tibqa' dik li ma mmorrux lockdown u li nżommu il-bilanċ bejn the protection of the lives and the livelihoods. Ejja nifhmu wkoll li hemm ħafna persuni li l-għajxin tagħhom jiddependi milli l-istabbilimenti kummerċjali tagħhom jibqgħu miftuħin u għaldaqstant fil-miżuri li se nkunu qegħdin inħabbru se naraw li dak il-bilanċ tant essenzjali jibqa' jiġi miżmum mingħajr ma nagħmlu miżuri li jkunu drakonjani imma li jkunu effettivi biex inżommu s-sitwazzjoni mill-lat mediku taħt kontroll. Iva, mela. Grazzi. U xaqt insaqsi wkoll rigward allegazzjonijiet li ħarġu minn ħadd Jason Azzopardi fuq il-Principal Permanent Secretary Marġo Ktajja. Jekk l-allegazzjonijiet jiġu verifikati bħala minnhom, beħsiebek tu azzjoni u titlob riżenja ta' Marġo Ktajja? Jason Azzopardi jaf li fi żmien qasir li ġej se jkun jgħid fi problema serja. Jaf li hemm storja serja illi ħirġa dwaru fi żmien li ġej u dak li għamel il-bieraħ kien attentat kundannabbli li bih ipprova jiddevja l-attenzjoni minn fuqu. Fis-sigħat li ġejjin, Malta se tkompli u għawdex se jkomplu jkunu jafu kif Jason Azzopardi huwa l-aktar politiku ipokrita li għandna f'dan il-pajjiż.